Ħbieb, il-lum ħanamel video fuq il-keyboard. Invarjaw daqsxejn mhux hekk. Illum għandu kanzunetta tradizzjonali Maltija li minn għandu naqra avvanzat fl-età jiftakara sew. U anke jien li għandi 48 sena wkoll niftakara daqsxejn. Imma sfortunatament illum ma tantx qed tismagħha, ħlef minn xi grupp folkloristiku Malti. U niddubita jekk hawn żgħażagħ illum jafu dil-kanzunetta Anja Maltija. Il-lanja li għandu illum fl-antik kien popolari ħafna, jisimha lanċa ġejja u oħra sejra. Issa għandu il-kof il-keyboard bib. Nispera li toġobkom minn għandu naqa tal-età, jew tal-età tiegħi, iġibu ftit memori, ux. U minnu żgħażagħ u jismagħha jkun jaf ċertu mużika Maltija li kien tinda dar. Mela għalikom bib. Ok, mela, ħanibdew. Dik kienet l-Anja Maltija lanċa ġejja oħra sejra. Nispera li ġeddet il-memori ta' ħafna nies u dawk iż-żgħażagħ li forsi ma kienux jafu bija semgħuha minn għandi. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni.